Sakemm il-Partit Nazzjonalista jibqa' fil-gvern, is-servizz tas-saħħa jibqa' b'xejn għax is-saħħa hija l-qalb il-Partit Nazzjonalista. Il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista sostna dan f'laqgħa taħt it-tinda f'Ħażebbuġ bit-tema Futur fis-sod. Matul din l-attività, il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista sellem lill-Prim Ministru Lawrence Gonzi, kandidat fuq dan id-distrett li jinsab Brussell għal summit ieħor jinnegozja l-pakkett finanzjarju ieħor tajjeb għas-7 snin li ġejjin. Dwar il-qasam tas-saħħa fost oħrajn, Simon Busuttil semma l-ħidma tal-Gvern fil-ġlieda kontra d-diabete li 10% tal-popolazzjoni imilquta minnha. Jiena gburi illi l-Partit Nazzjonalista identifika id-diabete bħala waħda mill-affarijiet li ser ikompli jiġġieled fil-5 snin illi ġejjin. Dwar dan tkellem ukoll ġewwa Zoppardi, il-kap tad-Dipartiment tad-Diabete, li semma li l-ġlieda kontra d-diabete se tkompli u semma wkoll kif il-proposta ta' ċentru ta' eċċellenza tad-diabete hi possibbli. Min-naħa tiegħu il-Professur Thomas Fenek, il-kap tad-Dipartiment tal-Oftalmoloġija, irrefera l-progress li sar fid-Dipartiment tal-Oftalmoloġija bejn meta dan id-dipartiment kien fl-Isptar San Luqa u issa f'Mater Dei. Semma kif kull sena il-Gvern baqa' jinvesti f'dan id-dipartiment u żdiedu l-operazzjonijiet tal-katarretti u l-waiting list tal din l-operazzjoni naqset tal-inqas minn sena. Clyde Bonello, infermier fi sptar privat, semma kif grazzi għal pjan tal-kanċer pajjiżna ħa fondi mill-Unjoni Ewropea għall-isptar tal-onkoloġija u tkellem ukoll dwar kif il-Gvern mexa lejn is-settur privat u bekk ħafna mill-pazjenti qed jiġu trattati iktar malajr u jieħdu l-istess servizz bħalma jieħdu Mater Dei mingħajr ħlas u jitnaqsu l-waiting lists. Matul l-attività, Simon Busuttil tkellem ukoll dwar l-aħbar xokkanti tal-General Workers Union brabta mal-Labor. Jekk ikun hemm gvern laburista, il-General Workers Union tagħti puxjatura għat-tenders lil ċerti kuntratturi. U dan ftit jiem biss wara illi fis-Sunday Times nhar il-Ħadd illi għadda l-eks deputat mexxej tal-Partit Laburista Anġlu Farrugia wissa lil kulħadd illi il-Partit Laburista qiegħed ikun viċin wisq ta' ċerti kuntratturi. Għalhekk Simon Busuttil semma li l-Malta Labour Party mhux minbni fuq is-serjetà u l-onestà u semma d-differenza bejn il-Labour u l-Partit Nazzjonalista. Għażla bejn partit illi għandu l-valuri tiegħu blankra soda u partit illi m'għandu l-ebda valuri. Rebecca Borg, Net News.